Dikjerazzjoni ċara mill-espert tal-kimika l-professur Alfred Vella li meta mistoqsi mit-Times of Malta dwar is-sigurtà tat-tanker tal-LNG għalhekk. L-impjant tal-enerġija u l-faċilità tal-LNG huma siguri anke jekk ikun hemm inċident relatat mal-lob tan-nar. Il-professur Vella kien mitlub jikkummenta fid-dawl tal-inċident li seħħ f'Marsa Xlokk fit-tmiem il-ġimgħa. U li meta kien għadu lanqas biss inta fan-nar, ikkummenta dwaru l-avukat Jason Azzopardi. Qal li kieku kien hemm mit-tanker in-nofsinhar ta' Malta kien itir. D'Long beda jinvestiga sieħbu tat-Times of Malta Ivan Camilleri, iżda l-espert Vella għallum ieħor. Ir-riskju huwa minimu għal Vella għalkemm stqar li kieku xorta jibda jevita li jinħar u l-murtali mill-akwata. Vella żied ukoll li d-distanza bejn fejn seħħ l-inċident u fejn se jkun sorġut it-tanker tal-LNG hija sostanzjali. Fid-dawl li l-espert magħruf jidher li ma tax it-tweġiba mistennija, Ivan Camilleri kwota espert anonimu li skontu huwa iktar imħasseb bis-sitwazzjoni. It-tanker Armada LNG Mediterrana mistennija sal-Malta f'Settembru li ġej fejn imbagħad isiru l-ewwel testijiet fuq il-power station il-ġdida. It-tanker kien jissupplix il-fuel qabel ġi konvertit biex jintuża għal ħażna tal-likwidu tal-gas naturali. Il-konverżjoni saret fit-tarzna ta' Keppel f'Singapore. Il-livelli ta' sigurtà li qed tassigura l-bumi Armada huma fost l-ogħla standards.